Jien ma jimpurtanix mill-pazjent, ma jimpurtanix minnu, jista' jaqbad u jitlaq il-barra jekk irid. Dawn huma l-allegat kliem xokkanti li qalet fost ħafna kliem u xen konsulenta fil-kirurġija fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex wara li ntalbet biex tagħti parir dwar problemi fl-istonku li kellu l-pazjent li mar fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex biex ikun operat fir-koptu. Il-każ ixxokkja lil ħafna hekk kif il-pazjent, il-fotografu magħruf René Rossinjo, kiteb fuq il-paġna ta' Facebook tiegħu kumment ta' rabja wara li rċieva trattament ħażin fl-Isptar ta' Għawdex, tant li ħass li kellu jaqbad u jitlaq mill-isptar dak il-ħin stess u jiġi lura Malta fejn għamel operazzjoni privata. Dan l-istazzjon kellem lil René Rossinjo kif kien sejjer lura d-dar wara l-operazzjoni li kellu jagħmel fi sptar privat f'Malta wara trattament inuman li rċieva fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. Li jiena kelli nitlaq minn Għawdex, muġuħ, ma sax insuq, kelli nsuq l-isfel lejn Malta waħdi, tajjeb, biex imur sptar privat biex ninqeda. Ila li xtabiba għajritni b'kliem oxxen, għarit li ma jimpurtanix minni, u ma jimpurtajiex iktar sma dik hemm gravi, ma jimpurtajiex dwar il-kundizzjoni ta' saħħa oħrajn li jista' jkolli. Forsi tabib qed jgħidlek ma jimpurtax minn kundizzjoni ta' saħħa li għandek. Ħanħallija di toperani, ma tarax, tlaqt il-barra niġġi minn hemm kien jista' jkun malaj. René Rossinjo kellu infezzjoni fil-kubtej u mar l-Isptar ta' Għawdex minħabba li għal 3 ijiem fil-ġimgħa jgħix Għawdex huwa kellu appuntamenti 3 filgħodu u qabel l-operazzjoni talab parir minħabba problemi li għandu fl-istonku. Hekk kif l-infermier mar isaqsi lill-konsulenta fil-kirurġija, skont Rossinjo din bdiet tajt ħafna kliem u xen u tajt li l-pazjent tajjatlu meta triti u jekk irid jista' jitlaq il-barra. Din l-attitudni waslet li René Rossinjo biex dak il-ħin stess jitlaq il-barra mill-isptar u niżel lura Malta fejn hemm l-operazzjoni fi sptar privat fejn inqas minn siegħa wara kien diġà operat u sejjer lura d-dar.